Il-minuti tal kabinet huma l-aktar dokumenti sensittivi tal-Gvern. Dokumenti li kollhom aċċessaljom biss il-membri tal-Kabinett, is-segretarji parlamentari kifu koll is-segretarju tal kabinet li huwa ankarigat mill-preservazzjoni taħħom. Skont il-liġi dawn id-dokumenti jistaw isiru pubbliċi biss wara li jaddu tletin sena. Iżda dak li għamen nar il-ħamis li għadda waqt il-program Bondi Plus, is segretarju ġenerali tal-Partit Nazjonalista Paolo Borċu Luvir, et meqjus bħala ksur tal regolamenti li reggolaw dawn l-istess dokumenti. F'Bondi Plus tal-ħamis li għadda, Borċu Luvir għal għandu dokumenti tal-kabinet dwar il-reforma fit trasport publiku, iżda saħan sitra publikaħ. id-deċizjoni għal li kienet tal-kabinet. Għandek għawak id-dokumenti tajla laqabaj id-dokumenti tal-Kabinet. Id-dokument ġivedin mux għadin nitkelmu, id-dokument li l-Kabinet id-diskuta xis-sitfolji u għu memorandum sħiħ illi jittratta dak kollu illi din il-reforma kienet għaribit. Fittex vizjoni taħħa. Il-minuti tal-Kabinet jistaw jieġu zvelati biss jekk jieġu publikati bil-konsens prim ministru jew il-Ministru konċernat kif jispiegħanna l-ex segretarju tal-kabinet l-ekonomista Joe Zammit. Il-minuti tal gabinet normalment huma uh, ta' natura konfidenziali u uh, ma jinatawx l-publiku għal-periodu ta' 30 sena. Beta' umbaħt jkunu fl-arkivi biex jekunu fl parti mill-istoria. L-opinjonista li nospiteri għall l news li blaġirtija u s segretarju ġenerali tal-Partit Nazjonalista għasam il-linja ta' bejn il-materji tal-gvern u dawk partiġjani. ċertament li Paul Borċ Olivier, bħallist il Segretarju ġenerali tal-Partit Laburista, u jiex mill mil-poplu, u għalek mil-Partit tijaw biex jgħamil xol partiġjan. Mela, kif dokumenti konfidenzjali tal-gvern saburuħum fil-eħ? Jina ma nafx, imma li naf zguru li dik prattika pratika illi għanda tiġi inkorraġi tal-demokrazija. demokrasija jgħir tukunem. Emminem fil-gvern, u għem minnim fl-oppozizjoni. Rridu separazzjoni bej gvern u il partit Jek ma jkunx dik il-separazzjoni, id demokrazija kun edha tintlaqat ħazi.